niddeċiedu li jekk nifqux nofs triq jew nimxu l-qoddim setejnu nibdaw nis-16 jum. Ejnuni nara, ejja nikkonvinċu aktar persuni, ejja naħdmu flimkien għax jien konvint li bil-kuraġġ tagħkom, bis-saħħa li għandna flimkien, bil-poter tal-persważjoni li għandna, bil-kelma tajba, bil-verità li qiegħda fuq in-naħa tagħna, verament l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.